Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qiegħed jibqa' jinsisti li l-avukat Caroline Farrugia Frendo m'għandix tinħatar maġistrat. Dan għax għal ftit xhur mis-7 snin prattika li titlob il-Kostituzzjoni ħadmet ta' Court Attorney fil-Qorti Maltija. Court Attorney huwa xi ħadd li jkun qed jassisti mħallef fit-tfassil tas-sentenzi u għalhekk jikseb ukoll esperjenza diretta fil-ħidma tal-ġudikatura. B'hekk il-Gvern isostni li Farrugia Frendo tilħaq b'mod tajjeb ħafna r-rekwiżiti tal-esperjenza skont il-Kostituzzjoni. Iktar minn hekk esperti fil-qasam legali fissru li hemm preċedenti li jġibu fix-xejn l-argumenti ta' Simon Busuttil li qed isib bħala wens fl-attakk tiegħu fuq il-ħatra ta' Farrugia Frendo lill-ġurnalist tat-Times of Malta Ivan Camilleri. Spjegawna kif il-maġistrati Jacqueline Padovani Grima u Xavier De Micoli li nħattru maġistrati fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista ma ħadmux fil-prattika privata għal 7 snin. Padovani Grima għamlet 4 snin mis-7 esperjenza taħdem bħala assistenta ġudizzjarja fil-qorti u l-istess fil-każ ta' De Micoli li għamel kważi żmien kollu tal-prattika tiegħu fil-qorti bħala assistent ġudizzjarju. B'hekk kellhom sitwazzjoni simili ħafna għal Farrugia Frendo, bl-unika differenza tkun li Farrugia Frendo prattikat iktar fil-privat. Intant, anke l-President tal-Kamra tal-Avukati kien iddikjara li l-Kamra tal-Avukati qatt ma qajmet diffikultà bin-nomina ta' Farrugia Frendo. Min-naħa tal-Kamra tal-Avukati ma saret ebda oġġezzjoni fuq Caroline. Il-President tal-Kamra tal-Avukati huwa wkoll membru tal-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja.